Nixtieq qabel xejn nwassal ringrazzjamenti u l-gratitudni ta' Monsinjur Isqof li kif qalilna l-Arċipret fil-bidu ma setax ikun magħna għal din l-Ewkaristija. Imma matul din il-ġimgħa tal-vista pastorali seta' jara l-qalb tħabbat ta' din il-komunità. Komunità monija b'ħafna doni u b'ħafna karizmi. U għalhekk l-Isqof jirringrazzja lil Alla ta' dan id-don u ta' din il-komunità tal-parroċċja ta' San Pietru u San Pawl. Il-qari tal-lum jippreżentalna l-ġrajja ta' Kana, it-tieġ ta' Kana, antiċipata fl-ewwel qari permezz tal-figura tal-arus illi jitarras lil poplu tiegħu Iżrael, li jitarras lil Ġerusalem. U permezz ta' dan ir-rakkont l-Evanġelista San Ġwan irid jurina li fi Kristu l-arus wasal iż-żmien tal-patt il-ġdejd, l-alleanza l-qadima rappreżentata mill-ġarar vojta issa se tgħaddi u floka se jkun hemm xi ħaġa ġdida, se jkun hemm il-patt il-ġdejd is-siġillat permezz ta' Kristu fis-sija tiegħu fuq is-salib. Mhux aktar bl-imbejt iżda bid-demm tiegħu li jixxerred mill-kustat miftuħ tiegħu. U fl-istess waqt l-Evanġelista huwa jitkellem din il-ġrajja tas-sitjum li seħħet fis-sitjum jorbot mal-ġrajja tal-ħolqien u allura jurina li fi Kristu se jilħaq il-milja tiegħu il-ħolqien li beda Alla fl-antik. F'Ġesu fi Kristu il-ġrajja l-opra tal-ħolqien tilħaq il-qofol tagħha bil-fidwa li ġab Kristu fis-sija tiegħu fuq is-salib. Fejn Kristu jgħid issa kollox mitmum. Li mhijiex espressjoni turi li kollox spiċċa, imma anzi li kollox wasal fis-seħħ tiegħu, kollox wasal fil-milja tiegħu. Hija ġrajja rakkont sabiħ, il-ġrajja ta' Kana li permezz tagħha l-Knisja tistedinna sabiex narfu li aħna wkoll qegħdin fil-patt il-ġdejd tal-mulej. Aħna wkoll parti minn dan il-ħolqien ġdejd illi ġab Kristu bl-għotja tiegħu fuq is-salib u bl-ispirtu li huwa sawwa fuq il-Knisja. U allura aħna msejħin sabiex narfu qabel xejn li aħna parti mill-komunità, aħna parti mill-Knisja, aħna maħniex insara weħidna għal rasna, imma aħna ngħixu f'komunità li qiegħda f'relazzjoni, f'patt ta' mħabba ma' Kristu. U allura aħna msejħin sabiex ngħixu din ir-relazzjoni tal-patt illi Alla instawra magħna fi Kristu ibnu. Il-qari tal-lum jippreżentalna l-immaġni ta' Kristu l-arus. Rajnija fl-ewwel qari u b'mod partikolari fit-tieni qari fejn San Ġwan l-Evanġelista imexxi l-attenzjoni mhux tant fuq l-arajjes tar-rakkont daqskemm fuq Ġesu, l-arus tal-poplu l-ġdejd, l-arus tal-komunità, l-arus tal-poplu ġdejd ta' Alla. U allura jsejħilna sabiex aħna sew fil-mixja personali tagħna tal-fidi kif ukoll fl-esperjenza tagħna bħala komunità ta' fidi, aħna narfu illi kollox jibda u kollox jasal fil-persuna ta' Kristu. Kollox jitlaq mill-persuna ta' Kristu u kollox irid iwassal għall-persuna ta' Kristu. Din hi l-karatteristika fundamentali u ewlenija tal-esperjenza tagħna bħala poplu ta' fidi, bħala poplu nisrani. U bosta drabi Mons Isqof fil-laqat li huwa kellu ma' diversi gruppi li jiffurmaw ir-realtà ta' din il-komunità parrokjali sabiħa, enfasizza dan il-fatt illi jekk aħna fil-ħidma tagħna ma niltaqgħux ma' Kristu, ma narfux lil Kristu, ma naslux għand Kristu, allura l-ħidma tagħna mhijiex ħidma vera. Għax il-ħidma vera tal-Knisja hi li tlaqana mal-persuna u mal-ġrajja ta' Kristu. U llum il-liturġija toffrijulna bħala
bħala l-arus. Hija esperjenza fundamentali ta' relazzjoni ta' mħabba u ta' relazzjoni reċiproka fejn sew Kristu u sew il-poplu, allura aħna jingħataw għal xulxejn fl-imħabba. U li nkunu komunità, li nkunu insara, ifisser li aħna nilqgħu id-don ta' Kristu, don kontinwu li aħna niċċelebraw speċjalment fil-liturġija ta' l-Ewkaristija, u li aħna ningħataw għalih dan hu s-sens ta' ċelebrazzjoni, ta' kull festa, ta' kull ċelebrazzjoni, ta' kull attività, ta' kull inizjattiva li aħna nieħdu bħala komunità ta' fidi, bħala komunità ta' mħabba, bħala komunità ta' tama, il-komunità parrokjali. U għalli niċċelebraw li ngħixu l-għaqda tagħna ma' Kristu u li jinfittxu li nkomplu nersqu lejh sa ma naslu fil-milja tat-tieġ ta' dejjem fid-dar tal-missier fejn jgħidilna Ġesu fir-rakkonti tal-Vanġelu imbagħad jagħtina l-inbejt il-ġdejd tas-saltna, simbolu propju tal-ferħ divin illi ma jiġi qatt nieqes f'dawk illi jafdaw lilhom infushom lil Kristu. Fit-tieni qari imbagħad smajna silta sabiħa mill-ittra ta' San Pawl, wieħed mill-patruni eżies tal-parroċċja tagħkom, lill-komunità ta' Korintu, fejn San Pawl jitkellem id-diversi doni u mid-diversi karizmi, grazzji, rikkezzi illi jeżistu fih dan il-komunità. U matul din il-ġimgħa ta' vista pastorali flimkien mal-isqof stajna naraw kemm grazzji, kemm doni, kemm karizmi il-Knisja, il-komunità tagħkom, il-parroċċja tagħkom hija imżejna bihom. Fl-għalqa tal-liturġija, fl-għalqa tax-xandejr, tal-katekezi, tal-formazzjoni, fl-għalqa tal-karità, fl-organizzazzjoni, fid-diversi organizzazzjonijiet li l-komunità parrokjali għandha. Hija qabel xejn rikkezza sabiħa li tagħha għandna xi nroddu ħajr lil Alla. Tant persuni jiddedikati b'ħafna imħabba, b'ħafna sagrifiċċju, b'ħafna ħeġġa, b'ħafna dedizzjoni lejn il-komunità parrokjali u lejn ir-raħal għażejs. U dan huwa sinjal sabiħ illi jagħmel għanja lil din il-komunità parrokjali. San Pawl jiġbdilna l-attenzjoni illi din il-ġenerożità fil-karizmi, fid-doni, mhijiex qiegħda bħala skop personali biex wieħed jikber qisu fil-ħila, fil-kapaċità tiegħu. Imma sabiex aħna nservu lill-komunità, għal-ġejt tal-komunità. San Pawl jgħid għal-ġejt komuni tal-komunità. Kull farka żgħira li wieħed jagħmel fih dan il-komunità, f'kull parti tal-komunità, f'kull parti tal-Knisja, mit-tindejf, mit-qassim tal-bullettejn, mill-ħidma għal-festa, mis-servizzi fil-formazzjoni, fil-katekezi, fil-liturġija, fil-karità, huwa servizz li jsir propju għall-komunità, għall-ġejt tal-komunità, biex il-komunità tkompli tikber u tisbieħ quddiem Alla. U anke fl-għajnejn tal-bnedmejn. Għaliex kif stqar bosta drabi Monsisqof, anke l-lejla stess, il-ħidma ta' evanġelizzazzjoni tal-Knisja biex tiġbed aktar bnedmejn lejn Kristu timxi propju fuq il-qawwa tal-imħabba. U l-qawwa tal-imħabba għandha kapaċità li tattira, li tiġbed. L-imħabba hi bħal kalamita illi tiġbed lill-oħrajn. U allura Monsisqof stellinna bosta drabi sabiex dak li nagħmlu, is-servizzi li aħna nagħtu fih dan il-komunità barra li qarbuna lejn Kristu
u jgħinu lill-komunità tersaq lejn Kristu ikollhom fl-istess ħin il-qawwa tal-attrazzjoni biex il-komunità tkompli toħroġ il-barra minnha nfisha sabiex tevanġelizza, sabiex tistieden u bil-qawwa tal-konvinzjoni tal-fidi tħajjar oħrajn jissieħbu b'aktar intensità fil-ħajja tal-komunità. Jalla l-ħidma ta' ħafna bħal dawn id-doni u l-karizmi li jsemmi San Pawl, frott ta' ħafna anke sagrifiċċju u b'tant familji wara tant persuni illi jagħtu kontribut fil-komunità parrokjali, iservi sabiex il-komunità tagħna, il-komunità parrokjali tagħkom, tkompli tikber fil-qdusija u tkompli tersaq fil-mixja tagħha lejn il-perfezzjoni kristjana, lejn il-perfezzjoni nisranija. Qegħdin fis-sena tal-ġublew u għadna kif iċċelebrajna is-sinodu, l-aħħar sinodu tal-Knisja, aħna msejħin sabiex bħala komunità parrokjali inkomplu mexxejn flimkien fis-sinodalità, jiġifieri nimxu flimkien, nissaħħu fir-rabtiet ta' bejnietna bħala Knisja, bħala komunità ta' Alla, konxi mill-preżenza ta' Kristu, l-Arus Divin, illi jagħtina l-inbejt il-ġdejd u jimla l-ħajja tagħna bil-ferħ illi jekk ma' qudiem miegħu ma jaħodulna ħadd.